Baqa b'saħħtu l-kontribut tal-istudenti tal-Ingliż fis-settur turistiku. Studenti li ġew Malta tul l-2016 biex jistudjaw il-lingwa Ingliża ħallew 139 miljun euro fl-ekonomija Maltija. Dan ifisser 8% tal-ammont ta' flus li ħallew it-turisti tul is-sena li għaddiet. Dan intqal fi preżentazzjoni ta' rapport imħejjem minn Feltim, il-Federazzjoni ta' Organizzazzjonijiet tat-Tagħlim tal-Ingliż f'Malta. Ir-rapport tal-Feltim innota wkoll is-swieq prominenti li minnhom ġew studenti f'Malta fi programmi tas-sajf kienu mill-Italja, Franza u l-Ġermanja. B'kollox studenti barranin qattaw ftit inqas minn 230,000 ġimgħa f'pajjiżna, medja ta' 20 ġurnata kull student. Il-kap eżekuttiv ta' Feltim, Genevieve Abela, qalet li r-rapport ikopri studenti li jiġu l-biċċa kbira fuq programmi temporanji fis-sajf. Issa l-Federazzjoni se taħdem għal programmi ma' studenti oħra. Bħalissa qed tiffukaw fuq work study visas u walk-in students. Konxi tal-fatt li kieku għandna il-possibilità li l-istudenti tagħna jiġu Malta. Ovvjament nitkellmu fuq studenti li ħafna nies jaħsbu li jiġu għal ftit żmien, imma studenti li jiġu għal 6 xhur fuqhom. Li kollhom l-opportunità jaħdmu ftit sigħat fil-ġimgħa biex ikunu jistgħu jissipplixxu l-input tagħhom fis-soċjetà tagħna.